Tony Grishti, raġel mistħi u riservat b'qalb tad-deb li dejjem lest jgħin lil kulħadd. Dawn kienu l-kummenti fuqhom ħafna li kienu jafu lil Tony, ħbieb li għadhom ma jistgħux jemmnu kif id-destin kien wieħed daqstant kiefer ma seħibhom li intortament spiċċa tilef ħajtu kiesaħ u bieret. Għal-ħabta tal-10 tal-bieraħ filgħodu, Tony, ġuvni ta' 60 sena, telaq minn daru sabiex imur iżur l-oħtu, vjaġġ li sfortunatament kien ser ikun l-aħħar wieħed ta' ħajtu. Kien hawnhekk il-bieraħ għal-ħabta tal-10 fit-triq Sant'Andrija swieq ftit metri biss il-bogħod mill-Lukanda Forum meta John West, Ingliż ta' 39 sena, laqat il-quad bike ta' Tony Grishti u kaxkru għal diversi metri. Quad bike li Tony kien għadu kemm xtara biss 3 ijiem qabel. Tkellimna ma' Lili Kallejja, oħt Tony, li ddeskrivit lil ħuwa b'dawn il-kliem. Tony huwa kien bniedem kwiet ħafna, timidu ħafna kważi tkellmu biex ikellmek, qalbu tajba, kollha kienu ħobbna l-istess. Dan kien it-tielet inċident fatali f'dan il-post. L-istess post li huma ħafna li jiddeskrivu bħala wieħed mill-aktar junctions perikolużi f'pajjiżna. Kien biss fil-bidu tal-ġimgħa li għaddiet meta seħħ inċident ieħor, inċident li fortunatament ma kellux konsegwenzi koroħ daqs dak li seħħ is-sibt. Għalkemm ir-residenti tal-Akwati ilhom snin twal jilmentaw mal-awtoritajiet fuq il-perikli ta' dawn it-toroq, xorta waħda baqgħet ma ttieħdet l-ebda azzjoni. Ftit minuti wara li seħda l-inċident deru numru ta' residenti irrabjati għal dak li ġara. L-inċidenti jekk mhux kull jumej, kull weekend għaw inċident. All right? Hemm bżonn isir jew speed camera, jew set traffic lights. Hawnhekk filgħodu ngħid il-Transport Malta jiġu hawnhekk. Jaraw daqsxejn it-traffiku li jkun hawn l-iskejjer jippruvaw jaqsmu whatever. Hawnhekk sal-mara tiegħi ħabtet u l-ħbieb tiegħi kollha ħabtu hawn kellhom inċident bit-tfal tagħhom. Oħt il-vittma qasmet magħna wkoll ir-rabja tagħha hekk kif dan l-inċident seta' jiġi evitat, hekk kif rapporti qalu li s-sewwieq Ingliż kienet isuq taħt l-influwenza tal-alkoħol. Bħala ħutu għandna rabja kbira s-sewwieq. Hemm bżonn il-liġi tenfasizza ħafna fuq dan nies li jsuqu xurbana. Għax dik hija il-weġġa Elix illi mhux huma jweġġaw, iweġġaw il-ħaddieħor, intortament. Bħalissa l-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha filwaqt li jidher li r-raġel Ingliż għadu qed jinżamm il-pulizija.